Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala malla Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala. Kulħadd jaf parla imma ħadd ma jaf ifisser, kulħadd jaf jaġixxi waqt li bl-attitudni kisser. Il-fiduċja li tinħoloq bejn it-tnablet min tipprova tagħti pariru jinterpretaw ħażin. Mela żul miżob ta' nofs ħalli nibda inżoq nagħmel dak li għandi nagħmel u dak illi hu mistoq. Widni kif taħsewx il-lirika bħat trummetti nibda ndoqhom ġew widnejk jekk finni xef tiżloq. Min issa il-qoddim ħoqgħod b'sebgħinej jaxxaf naqsdu kuqqas biss tkun taf minn fejn jibda xoqla raqalik x'intinduna x'inhu ġieħa sa waħda lejn is-sema u tibda tajjaq il-mulej. Għat-tarbija tibda tipproduċi jitwerżieq tipprova taħrab minna tul fejn tmur issib iżliq. Taf li min ixkiesek imma ħajkollilkom żieq jekk id-deni fuqna l-huma nima li inti tixtieq. Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala malla Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala. Illum f'dal-jum ħanqum ħandum indur fit-tul ħankun brikkun u żgur ħadkun qed tisma' dit-diska mill-majġa u wissa nista' flista nsemmi biċċa minn niċċa tal-hip hop li nħobb bil-lob tad-don inġennu l-koll il-mara tar-roll b'xi skoll jew troll tal-pupi ħuti l-muti u muli żululi dururi kuluri u nuri il-ġenna tal-benna li kellna stenna bit-tap instab il-kap tal-ħab bit-trap li ġab inħab u la bil-loba li tola mal-pistola vjola ġi meta beda jikola u malli xjena bit-tamel xola. Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala malla Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix moħħok jaġġelbek għax ħobba vektor speċjata sallamet lek Elsa Zul Min nafsek bil-lekwadra bħallix rasek tikber iktar minn ġismek għax inkella ġirriġala. Lek Elsa wara bħalli nibda inwada klim qisu blat li naqaf l-enzaba bijiet naqra demel bil-mixi wet il-żalla bjek tarani naqaf l-art flok tiġborni jaqba ċabċabba xorta waħdin dejjem kelli l-għalin meta moħħi ġelina nibda nixrob bil-għalin trabok jinduna laħana ġeliet li taqax mit-taġġen għal-ġonna għarrax tibda tisfen maċjate imma jinmux ekrabewni jinrabbejtek li l-nifsi minn taħta xil-sena nixrob l-ħub jieġib ġiġ nifsi ħalli nara kollox jixer ma l-inħofni tipsi naqbad nqabbel jisni miġu uċek bil-bżiq tijaj niksi dan huwa d-delizzju dan huwa l-motiv Inħossna ħantir meta friskun inħossu tqil mhux ħafif inti fimni kif m'hemmx għalfejn nagħtik tarif ma tqattraw l-armonija ħallina ħankun attiv ħattif faxxinu mal-nemal f'nofs il-Mediterran mitlu fid-doħan nittajjaq qisni ajruplan naġġel daqs skrum tal-helikopter bek tista' tajjaq li ġopra u ma kellniex bżonn għajnuna smajt sew ma kellniex bżonn moder. Brother.